Nżamilkom u nistedinkom għal programmi ħor ħajjitna ktib. Il-programm li fih jena nlaqakom ma' awturi Maltin, ħafna drabi, il-kodba tagħhom u kif inħobb ngħid dejjem wara dik in-nofsera nkunu qegħdin nitkellmu fl-istudio intom u aħna nkunu nafu xi ħaġa iktar dwarhom it-tnejn. Illum m'għandix awtur jew awtriċi propja għal ktib Malti, imma reċentement waqt anke dan il-programm konna nisimgħu dwar kodba ta' Maltin li jkunu tradotti f'lingwi barranin. Fis-Slovak, bl-Ingliż ovvjament, bil-Russu biex nieħu pereżempju. U allura ħadna din l-idea aħna. Naraw ktib, pereżempju, mill-Malti għar-Russu kif jinqaleb, għaliex jinqaleb għar-Russu. U se nitkellem ma' poetessa, lingwista u traduttriċi li għandha x'taqsam ma' dan il-proċess. Inizjalment kienet Jana Kirjenko. Illum nilqa' fl-istudio lil Jana Bsajla. Jana, grazzi tal-li qiegħda hawnhekk. Grazzi lilek tal-istedina u nsellem lil kulħadd. Grazzi wkoll. Smajtni ngħid li l-idea hija li nkunu nafu naqra iktar għaliex. Meta ngħidu dak ktib ġiet tradotta Russu pereżempju, il-proċess ta' kif isir. Però qabel nitkellmu fid-dwarek. Għaliex in-nies kif semgħu probabbilment Jana Kirjenko ħasbu li jiena se nibda nitkellem bl-Ingliż u nippruvaw niftehmu b'wieħed u ieħor nofsu bil-Russu, nofsu bl-Ingliż. Mentri naħseb hemm ħafna li baqgħu skantati kif semgħu titkellem. Inti l-għonet ilek kemm il-sena ilek Malta? Ilni hawnhekk 17-il sena. Qabel ma ġejt hawnhekk, sintendi kont tgħix ir-Russja, kont tgħix imkien ieħor ukoll? Le, Dejjem Russja biss. Studjajt, però rrid ngħid li inti għandek masters fil-lingwistika, l-triċi fit-teorija metodoloġija tat-tagħlim tal-lingwi u kulturi barranin bi speċjalizzazzjoni għall-Ingliż fuq livell universitarju sansitra. Jiena studjajt biex nkun għalima tal-Ingliż fl-Università. Issa, inti meta ġejt Malta tħalt bħala membru tal-Akkademja tal-Malti, membru tal-Aqda Poeti Maltin, taħdem fil-qasam? Ta' traduzzjoni letterarja, però jiena wkoll membru tal-Aqda tal-Malti l-Università. Inti ġib miegħek l-ewwel qed nibdew nitkellmu ftit dwar dal-kodba li għandi hawnhekk. Fuq net għandna frażarju, tista' tiddeskrivhom li ftit? Mela, għandi ġiex frażarji, ħriġthom xi 10 snin ilu. Il-frażarju jiġifieri phrasebook bl-Ingliż. Il-frażarju Russu-Malti u l-frażarju Malti-Russu. Għax kien hawn ħafna, kif taqbad tajt, kien hawn ħafna domanda min-naħa ta' Russi residenti hawn Malta biex isibu xi ħaġa hekk biex ikunu jistgħu jitkellmu mal-Maltin bl-ilsien nattiv tagħhom u volja ma jkunux jafu l-Malti għax diffiċli biex titgħallmu. U wara li ħriġ dan il-frażarju kelli ħafna kummenti pożittivi u kien hawn min saħansitra beda jistudja bis-saħħa tiegħu l-ilsien Malti għax tajt il-grammatika hemmhekk mhux ħażin, tarif grammatikali biex jaraw kif tinbena sentenza bil-Malti. U dik il-ħaġa kienet tajnuna għalihom u dak kien lan. Mbagħad għandi l-istess frażarju però għal-Maltin biex pereżempju meta jsifru jmorru f'xi pajjiż li jitkellem bir-Russu, jinqdew kull fejn imorru direttament mill-ilsien nattiv tagħhom. Għandhom il-frażi bil-Malti u l-frażi bir-Russu. Mbagħad għandna 4-5 kodba oħra nistgħu ngħadduhom naqra nibdew min-naħa tax-xelluk tal-ispettaturi għalik huwa n-naħa tal-lemin. Il-tip l-abjad biex nsejħulu hekk. Din hija l-aħħar pubblikazzjoni tiegħi, l-aktar riċenti, hija antoloġija tal-poeżija Russa. Jiġifieri jien xi snin ilu bdejt neqleb poeżija Russa għal-Malti. U jiena tal-prinċipju, ħanajdlek, jiena vera nħobb nkun leali lejn il-metrika. Jekk ikun hemm rima fil-poeżija, rrid naqlibha bir-rima bil-fors. Alla volja jkolli iktar xogħol. U wara li kelli biżżejjed traduzzjonijiet tal-poeżija ħriġthom fl-antoloġija, jiġifieri hemmhekk 15-il poeta ġejjin mill-epoki differenti tal-poeżija Russa tas sekli 19 u 20.
din hija l-età tad-deheb tal-poeżija Russa, l-età tal-fidda u poeti tas-sittinijiet. U apparti mit-traduzzjonijiet tagħhom tajt tarif grammatikali fil-qosor, u mhux grammatikali, skużani, tarif biografiku tagħhom fil-qosor, ħalli l-qari Russu biex jifhem ix-xogħlijiet tagħhom aħjar, isir jaf kienu ċirkustanzi tal-ħajja u l-ambjent li kienu jgħixu fihom dawn il-pajjiżi. Ħaniġi nara għall-erba l-oħra, però naġlu ftit ħalli mbagħad nistgħu nitkellmu ftit dwar ix-xogħol tiegħek ta' traduttriċi. Qed nara hemmhekk ta' Wysotsky? Wysotsky iva, jiena parteċipajt fil-proġett internazzjonali xi 8 snin ilu. Ġejt ikkuntattjata mill-mużew li jinsab fil-Polonja, iddedikat għal Vladimir Wysotsky, dan huwa kantawtur leġendarju Russu. U l-an tal-proġett kien li l-poeżiji tiegħu jinqelbu f'ħafna kemm jista' jkun iktar lingwi ta' dinja biex jkun bħala promozzjoni ta' xogħlijiet tiegħu kif ukoll min-naħa l-oħra il-promozzjoni tal-ilsien partikolari tal-pajjiżi. Taħdeħ? Taħdeħ huwa bil-Russu. Huwa ktib tal-ħabib kbir tiegħi Trevor Zara. U dan ġej għal Trevor Zara mela. Sewwa. Sfidi. U mbagħad hemm ktib ieħor minn tiegħu l-ħajja segreta ta' Nanna Genoveffa. U dak kien suċċess ħanajdlek. Suċċess kbir anke Russja kien suċċess hawn Malta u. U l-aħħar wieħed iż-żgħir? Iż-żgħir l-ewwel tista' tgħid ġabra ċkejkna poetika tiegħi bl-ewwel poeżiji li ktibthom direttament bil-Malti għax jiena kont poeta minn tfuliti, tista' tgħid kont nikteb minn dik kelli 5 snin. Iva, ġifieri bir-Russ ovvjament ta' 12 sena diġà bdew jidhru fil-gazzetti ta' Russja xogħlijiet poetiċi tiegħi. Imbagħad meta ġejt hawnhekk komplejt nikteb bl-Ingliż, ovvjament imbagħad qlib tal-Malti u bdejt nikteb bil-Malti l-poeżija. U ħana xi ħaġa oħra dwarek, inti qed tissemmi l-poeżiji l-għonet, għandek għamilt eżamijiet ta' livell avvanzat fil-Malti, kif jagħmlu l-istudenti Maltin, u għaddejt ovvjament, u mhux tal-li hekk żewġ poeżiji tiegħek qegħdin f'antoloġija l-istudenti li jitalmu dak li ngħidu l-livell avvanzat qegħdin jistudjaw il-poeżiji tiegħek bil-Malti. Kienet sorpreża u onur kbir għalija li daħlu hemmhekk f'dik l-antoloġija tal-poeżija Maltija it-tieni volum li ħarġet bl-għajnuna tal-Ministeru tal-Edukazzjoni fl-2019. Ma stax nemmen. Il-raġuni li ġejt Malta, ħanibdew minn hemm. Ġejt hawnhekk. Naqra personali forsi. Jiena ħanajdlek Malta uġbitni ħafna, ġejt hawnhekk għal-vaganza u iddeċidejt li nisatili hawnhekk għal kollox. Ġifieri. Kont ġejt qabel xerba darbit, ġifieri, u fl-2004 is-settiljajt hawnhekk għal kollox u mal-ewwel bdejt nistudja l-Malti. Peress li l-Ingliż diġà kont nafu ma kellix għalfejn nikkonċentra fuq u hekk. Jiena l-Malti oġobni immens u wara 3 snin qlib totalment għal-Malti. Ġifieri. Issa, semmejt il-Trevor Zara, sensaqsik mistoqsija ovvjament, li taf sensaqsik allura. Li ma kien l-ewwel ktieb li traduċejtu għaliex traduċejtu? Ħanajdlek. Nixtieq ngħid qabel kollox li jiena tgħallimt il-Malti daqshekk b'mod profond bis-saħħa tal-kodba ta' Trevor Zara. Huma kienu l-ewwel kodba li bdejt naqra u nitgħallem iktar. U niftakar li tani il-ħajja segreta ta' Nanna Genoveffa u wara li kont rajtu bdejt ngħid imma dal-ktieb bomba dak ħajkun suċċess fir-Russja għax kont naf li f'Malta kien suċċess kbir. Għamel. U libtu għal-Russu, sibt il-publikatur fir-Russja għax dik kienet biċċa xogħol l-aktar diffiċli mhux li nitgħallem il-Malti u nibda neqleb il-kodba biex sib il-publikatur. Jiġifieri għax tant hemm kompetizzjoni kbira fir-Russja tista' timmaġina. Xorta irnexxieli ħareġ dan il-ktieb u bdejt naqra l-kummenti fis-siti elettroniċi tal-qarija Russi bdew jisprimu l-opinjoni pożittiva tagħhom dwar dan il-ktieb. Niftakar li kien hemm kumment xi ħaġa li żgħira, gżira żgħira, però talent mhux żgħir għandhom, talent kbir għandhom literarju.
jew xi ħadd qal laqqas biss kont naf li teżisti lingwa Maltija. Ma kontx naf u minn dan il-ktieb saru jafu li l-sin Malti jeżisti. Jiġifieri ħasbu li kulħadd jitkellem bl-Ingliż hawn f'Malta. U bdew jgħidu li dan hija xi ħaġa rari, literatura Maltija fir-Russja li jridu jaraw iktar kodba Maltin maqlubin Russu fis-suq Russu. U mbagħad sentejn wara libt it-tieni ktieb ta' Trevor, Sfidi, di darba traduzzjoni ġiet mejjuna mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti permezz tal-fondi għat traduzzjoni. U wara li ħareġ ukoll ġie milquh tajjeb ħafna, jiġifieri dawn il-kodba għamlu suċċess. Il-qarija Russi għall-album Literatura Maltija ħa ngħidlek. Issa wara Trevor, mbagħad kien hemm kodba oħrajn li btom Russi Le, ma kienx hemm kodba oħrajn, però dak iż-żmien 3 snin ilu kont nieħu ħsieb paġna literarja fir-rivista Russa li toħroġ hawn Malta għall-komunità Russa. Però kienet tinqara minn madwar id-dinja kollha permezz ta' PDF online. U jiena kelli l-opportunità, apparti li kont nippubblika hemmhekk poeżiji Russi maqlubin għal Malti, kelli l-opportunità nippubblika wkoll stejjer osra ta' diversi awturi Maltin. Kont naqlibhom għar-Russu, ovvjament bil-konsens tagħhom, u nippubblikhom ftit. Ma sfortunatament ħabba fil-tfixkil tal-pandemija di rivista ma dejx toħroġ u jiena bdejt ngħid. Issa forsi wasal iż-żmien li nippubblika antoloġija ta' novella Maltija moderna. Għax għad kelli f'moħħi ħafna iktar kittiba. Għandek 29, jekk ma nisbaljax. U le, kun hemm iktar ilfu minn 30 awtur. Mort żball bwieħed. Għax jiena stess issa ma nafx kemm ikun hemm s'issa għadniet niġbor. Għadek qed tiġbor ġifieri. Iva, u nixtieq ngħid li dan il-proġett diġà ġie mijun mill-Kunsill Nazzjonali, parti minn dan il-proġett, mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb permezz tal-fondi għat-traduzzjoni, però jiena għadni qed nżid il-kittiba, għadni qed nfittex. U ħanajdlek, ikun hemm tista' timmaġina varjetà kbira ta' novelli, ħalli l-qari Russu ikollu opportunità jsir jaf ħajja Maltija mill-angoli differenzi. Għax il-kriterju tiegħi tal-għażla ta' dawn in-novelli kien li kull novella turi xi aspett partikolari ta' soċjetà Maltija, tal-mentalità Maltija, tal-ambjent li l-poplu jgħix fih. Però nixtieq ngħid li mhux kull novella ambjentata f'Malta, però dawn in-novelli huma tal-kittieba Maltin u jkunu ta' interess kbir għar-Russi, għall-qarja Russi. Issa, fil-każ ta' Trevor u anke f'daw in-novelli, inti tiddeċiedi, mhux jiġi produttur, per eżempju, dik isma' għandna di introduċijinna mod kummerċjali jew hekk. Le, sfortunatament ħadd ma jiġri hekk warajja, dejjem rid imexxi jien għax inkella xejn ma jsir. U l-qari tal-provi kif isir? U l-qari tal-provi din isir l-ewwel qari tal-provi, ovvjament imbagħad il-pubblikatur ikollu l-qari tal-provi tiegħu professjonali huwa xogħlu jiġifieri full time. Imma l-ewwel qari tal-provi u anke il-pariri li ngħata issir mill-professur tal-Università ta' Russja li huwa b'kombinazzjoni missieri u ma joqgħodx iddur mal-lewża mal-ewwel jgħidli jiġifieri x'irid nibda li rrid naħseb iktar fuq din il-ħaġa hekk u jiena ngħidlu u kultant niġi ngħidlu tmiss li xejn inti għax ma tafx il-Malti, kif tista' tgħidli jekk ma tafx il-Malti. U mbagħad nibdew nilitikaw imma bir-Russu jiġi hekk. U mbagħad nibda naħseb kif nista' noħroġ minn din il-ħaġa. Għax jiena ħanajdlek jiena il-Malti mhux biex niftaħar, jiena nafu 100% meta nitraduċi m'hemmx għalfejn nikkuntattja lil kittieb biex ngħidlu isma' hawnhekk ma fhimtx ta'. Jiena kollox nifhem bil-Malti, imma biex niġi meta neqleb għar-Russu
Umbagħad dak kif taqbattajt. Id-differenzi fil-kultura li jirriflettu lilhom infushom fil-lingwa huma kbar u jiena kultant ninsa l-sin Russu, dik il-problema tiegħi mhux għax ma nafx il-Malti, għax ninsa r-Russu issa. U mbagħad mhux għalhekk l-argumenti ma' missieri jifakkarni mbagħad. U ġifieri imnalla jkunu għalija. Imnalla. Issa, semmejt issa daw l-awturi Maltin moderni biex netek, pero naf li għandek post speċjali għal poeta antik Malti. Għajn semmi, antik. Dunkarm Sajla. Għaxina ħanajdlek il-poeziji tijaw tant joġbuni. Kelli l-opportunità sena ilu naħdem fuq il-proġett organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb bil-lan li x-xogħlijiet ta' Dunkarm jiġu maqluba f'ħames ilsni prinċipali ta' dinja u jiena kont naħdem fuq Russu. Skont il-proġett kelli neqleb 40 poezija tal-għażla tiegħi biex nara x'inhu jkun aħjar traduzzjoni partikolarment ta' Russu. U kien hemm kommentarju akademiku wkoll fuq Dunkarm li għamilt. Studjajt dawn l-esperti ta' xogħlijiet ta' Dunkarm, għamilt dak il-kommentarju, u meta kont naħdem fuq il-poeżiji tiegħu anke kultant bkiet biex ngħidlek il-verità tant huma sbieħ u jiena wkoll rigward il-metrika. Għax differenza wkoll. Tal-prinċipju ħanajdlek ebda poeżija tiegħu bir-rima ma traduċejtix bil-vers ħieles, fejn kien hemm rima libta bir-rima, fejn kien hemm vers ħieles libta bil-vers ħieles. Alla volja kont nitħabbat fuq kull poeżija bir-rima ma ngħidlekx kemm. Imma xortu dak li kien hemm f'rigward il-metrika baqa' hemm. Il-poeżija Russa hija iktar bir-rima. Kollha kemm hi bir-rima. Jekk ma ngħidlekx li l-Arej Russu jekk jara poeżija bla rima jieħu qata, għax kollha bir-rima. Tradizzjonali wis, imma fija melodi, ġifieri kif taqbattajt melodità u hekk. Issa semmi marketing jien, fejn imorru, per eżempju, neħdu ktib ta' Trevor Zara, per eżempju, għamil biċċa xogħol u rrid dbijaw biex ngħidu l-kelma dbijaw mhux għall-flus, ġifieri, lill-pubbliku Russu. Kien hemm xi tip ta' organizzazzjoni illi mbagħad xerdu fir-Russja dal-ktieb jew daw il-kodba. Il-pubblikatur jieħu ħsieb kollox. Skont il-kontratt, ġifieri jaqsam il-kodba u jippromovihom u ma jiġu mqasma mhux fil-ħwienet ta' Moska għax l-uffiċċju tal-pubblikatur f'Moska. L-ieħor uffiċċju fi Sankt Peterburgu mhux hemm biss huma spiċċaw fil-ħwienet fosthom online ukoll tal-pajjiżi tal-eks l-Unjoni Sovjetika. Jiġifieri tara kemm kbira kienet qabel Russja u dawk il-pajjiżi li m'għadhomx jagħmlu parti minnha, jiġifieri dawn il-kodba kienu aċċessibbli minn hemm ukoll, però taf x'inhija sfortuna li xi ħadd tefaħħom fl-internet online. Flok tixtri tista' tidħol tfittixhom u taqrom. Imma jiena ħadta bi kbira, ġifieri għax il-ktieb irid inbih stampat ukoll. Imma ngħidlek ma tistax toqgħod issegwihom u toqgħod dawn in-nies kif ħadd tikkontrollhom xi tfgħu fl-internet u terġa' Russja. Ikollok ħin li tistrieħ għandek xi ħaġa biex għażvok. Kemm nixtieq, imma ma tantx jiena l-iżvok tiegħi huwa forsi training. Ġifieri nitrenja nagħmel 3 kwarzi kuljum, nagħmel xi eżerċizzi fiżiċi għax nemmen li dija xi ħaġa importanti ħafna. Li għandi xi ħaddiet id-dar u noqgħod nerfgħu il-ħaddiet ġifieri. U anke għal ċirkulazzjoni tad-demm din il-ħaġa tgħin u inti pereżempju jiena naħdem bil-moħħ ikolli nkun aktar produttiva, jkolli iktar idejat, jekk nkun b'saħħti. Dija xi ħaġa importanti, u mbagħad tisir għax jiena mara tad-dar ukoll. U mek il-Malti? Jiena nħobb insajjar ħafna l-Minestra u l-komplement il-platti Russi.
Sirna nafu ftit dwarek u ħafna fl-istess ħin. Xogħol tiegħek li tagħmel bħala traduttriċi, xogħol li qed tagħmel biex tkompli tmexxi l-lingwa Maltija anke fir-Russja. Nirringrazzjak u nawguralek anke għad-dottorat li qiegħda tagħmel. Nirringrazzja lil kull min ta' semu biex jittella dan il-programm ġol l-istudio, produzzjoni u direzzjoni u bħal nirringrazzja lilkom li segwejtuna. Il-mistiedna li kien illum hija Jana Bsajla li hija traduttriċi, lingwista u anke poeta Russa u anke Maltija, iktar Maltija llum il-ġurnata mill-Russja. Grazzi għal darbora, għannom tal-mistiedna tiegħi u ta' kulħadd nirringrazzjakom u saħħa.